7 ijiem, 600 kilometru, 3 qaddifa. Dan huwa l-qofol tal-isfida Challenge 2 li rat lil Ruben Vassallo, Neville Calleja u Daniel Abela, protagonisti f'din l-avventura bi skop altruistiku. Impenn u motivazzjoni kienu l-qofol għal dawn it-tliet ġuventur li temmew il-missjoni tagħhom il-ħadd wara nofsinhar fil-Marfa, vjaġġ li ra il-bidu tiegħu minn Sardenja. Iltqajna ma' dawn il-qaddifa mil biss il-bogħod mill-wasla finali tagħhom, bl-aħħar qatfiet akkumpanjati minn qajjat ta' kuraġġ. Slow boys, slow! Slow! You're the engine, boys! Come on! Come on, boys! Ma setax jonqos l-emozzjoni tal-qraba wara ġimgħa sħiħa ta' stennija li kollox jintemm wiċċ il-ġid. Bas nista' nemmel qed nara għaliex ma kienet ċajta bil-lejlu binar jagħtu imma blajnuna talla blajnuna ta' Marja Santisma Alla u Akbej x'intarhom jaqtfu biss. Serraħt moħħi bil-lejlu hija sodisfazzjon kbir min se jagħmilha. Ilhom ġej minn Sardenja bil-lejlu binar imma l-Akbej. Ferħ kbir u sodisfazzjoni li waslu qawwin u sħaħ, kollox mar tajjeb, kienu trenjati tajjeb mill-coach tagħhom, Iman. Ġifiri, ma kellix dubju li mhux ħajamluha, imma bej semgħu ilma. U ma nimmaġina li s-sodisfazzjon tagħhom ħajkun iktar meta it-tfal li ħajjejnu il-flus li qed jiġbru spezi imorru għat-tfal li għamxur li dil-ħaġa li għamlu mhux biex jidhru huma like. Fil-fatt ġurnata qabel ma telqu lejn Sardenja marru l-isptar intaqgħu ma' tfal minnu marit terminali u kienet iktar għalihom inspirazzjoni iktar determinati li jagħmluha, dik vera tagħhom l-aħħar push. Jiena bħalissa ċitata ħafna, vera kuntenta li fl-aħħar wasal viċin. Għamilna 7 ijiem vera inkwetati għax tista' timmaġina li ma kienx xi ħaġa ħafifa xi jagħmlu. Very emotional, very excited. It's been a very long week. I think the toughest bit is not being able to contact him so often because of the problems obviously, but so proud of him. Dan kien is-sodisfazzjon li segwa 6 xhur intensivi ta' taħriġ bilan li tingħata għajnuna lil The Children in Need Foundation, fondazzjoni li tgħin lil Putino Cares, l-Inspire kif ukoll każijiet individwali. Charmaine Parnis għal Net News.